Il-kap tal-Oppożizzjoni kien iżolat fil-kritika tiegħu għall-inkjesta li jagħmlu 3 ex-imħalfin. F'konferenza tal-aħbarijiet biex jirreaġixxi għall-aħħar żviluppi politiċi, Busuttil għalek. Illi l-inkjesta għamlet akrobazija sħiħa. Anke jekk l-inkjesta sabet nuqqasijiet u tagħhom inġarret ir-responsabilità, Busuttil baqa' jgħidlek. Aħna mill-bidunet għadna li l-inkjesta hija inutli, dik kienet il-kritika ewlenija tagħna fl-inkjesta u llum erġajt irrepetejta għadna li kienet inutli. Skont Busuttil minn din l-inkjesta ma ħarġitx il-verità. L-Oppożizzjoni tqis illi l-inkjesta bl-ebda mod ma sserraħ ras in-nies illi l-verità kollha ħarġet. Dwar ir-recordings li xandar l-istazzjon tal-Partit Nazzjonalista u l-instab li kienu immanipulati, il-kap nazzjonalista għalek. Skonna aħna illi konna trasparenti. Qabel bdiet il-konferenza tal-aħbarijiet, il-kellim tal-komunikazzjoni tal-Partit Nazzjonalista għall il-ġurnalisti li se jkollhom żewġ opportunitajiet biex jistaqsu lil Simon Busuttil. Iżda Simon Busuttil għażel li jieħu biss round wieħed ta' mistoqsijiet. Pruvajna nistaqsu l-mistoqsijiet tagħna ma' tmiem il-konferenza tal-aħbarijiet. Iżda Busuttil ma ridx. Diġà għamilt il-mistoqsijiet Nikolu. Kenna ċans ġiex round wieħed għamilna. Nagħmlu press conference. Intant fi stqarrija l-Partit Laburista qal li Busuttil m'għandu l-ebda kredibilità għax issa li l-verità ħarġet u r-responsabbiltà nġarret ser jibqa' dej bl-attakki tiegħu issa anke fil-konfront ta' istituzzjonijiet li jgawdu rispett ta' kulħadd għall-integrità tagħhom. In-negattività tiegħu waslitu sabiex mhux biss iwettaq attakk viljak iżda anke li jipprova jagħti l-verità u jiżgwida lil poplu temm jgħid il-Partit Laburista.